Reġjun Ċentrali jirrifletti bi sħiħ il-wirt Malti f'kull aspett, speċjalment il-wirt Malti reliġjuż. Infatti f'Diċembru ir-Reġjun Ċentru nieda sit elettroniku li permezz tiegħu wieħed jista' jidħol isegwi l-informazzjoni dwar il-lokalitajiet rispettivi fir-reġjun. Iżda mhux biss, igawdi wkoll minn tours virtwali ta' ħut mill-knejjes li jinsabu f'dan ir-reġjun. Dawn l-att ta' tours virtwali online 15 sa issa se jgħinu biex wieħed jifhem aħjar l-istorja u l-fatt li l-knejjes Maltin huma monija b'kultura li ma bħala. Ir-Reġjun Ċentru jikkonsisti minn 13 lokalità: Ħattart, Ħalbalzan, Ħallija, Birkirkara, il-Gżira, l-Iklin, l-Imsida, Tal-Pjeta, Taslima, Santa Venera, San Ġiljan, San Ġwan u Taġbiex. Fl-attività ta' tnedija l-President ta' Reġjun Michael Fenekadami għal ix-xewqa tiegħu li dan il-proġett jiżviluppa u infatti qed jittama li proġett bħal dan iservi ta' aspirazzjoni anki għal reġjuni oħrajn. Wieħed jista' jidħol isegwi dawn it-tours virtwali li se jgħinu ħafna biex dak li jkun josserva fid-dettall il-wirt storiku għani li għandhom il-knejjes ta' reġjun. Infatti wieħed jista' jagħmel dan billi jidħol fuq is-sit elettroniku reġjunċentru360.org.